Mayumi Santos Pataxkil, Filippina ta' 44 sena li tgħix il-mellieħa inżammet arrestata wara li tresqet il-qorti akkużata li qatlet Filippin waqt argument f'dar fil-mellieħa. Fil-qorti l-imputata wieġbet mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrija. L-omiċidju seħħ nhar il-ġimgħa li għadda kmieni filgħodu meta nqatel Marcellino Montalban Saraza, Filippin ta' 44 sena, kien One News permezz tas-sit one.com.mt li żvela t-tieni omiċidju għal din is-sena. Fi stqarrija dakinhar tal-omiċidju, il-Pulizija qalet kif għall-ħabta tas-sija neqsin kwart ta' filgħodu l-akkużata ċemplet lill-Pulizija u talbet għall-għajnuna. Hija qalet mal-Pulizija tad-Distrett tal-Qawra li kellha argument ma' raġel u kellha ġrieħi f'idejha. Il-Pulizija marru fid-dar fejn seħħ il-każ u sabu li r-raġel mixħud wiċċu l-isfel fil-kċina motti bliżar. Saraza ġiet ċertifikat mejjed fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li kellu daqqiet ta' sikkina f'sidru u fonqu. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon, iż-żewġ Filippini kienu jgħixu flimkien fil-mellieħa. Il-qorti kienet ippreseduta mill-Maġistrat Dorin Clark u l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Sean Pony u Godwin Sherry. L-avukat tal-għajnuna legali, Dr. Mario Caruana, ma talabx għal-ħelsien mill-arrest tal-akkużata huwa talab biex waqt li tkun il-ħabs tingħata l-attenzjoni medika hekk kif l-awla deret b'idejha xellugija miksura.